Fuq wara tal-Iskola Primarja ta' San Ġiljan, il-Ministeru għall-Edukazzjoni qed iwettaq xogħol fuq ċentru għall-ħarsien Tat-Tfal Ġdid. Dan iċ-ċentru se jilqa' 60 tifel u tifla u qed isir b'investiment ta' 700,000 euro. Għalkemm se jkun immexxi mill-privat dan hu ċentru ieħor li jaqa' taħt l-amministrazzjoni tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Żorna l-post waqt ix-xogħol li kien għaddej fl-aqwa tiegħu. Lorenz Buġejja, assistent direttur fih dan id-Direttorat tal-Edukazzjoni, spjega kif ix-xogħol beda f'Marzu illi għadda u li dan se jkun ċentru tal-ogħla livell. Aħna kellna bil-fors il-post nadattaw għall-childcare center, voldieri ridna nagħmlu ftuħ ta' 3 kmamar partikolari biex ikun hemm post fuq ġewwa kbir biex isir il-logħob mit-tfal u jżommu tfal hemmhekk. Hemm post fejn kxina u nepiċenger, imbagħad hemm żewġ postijiet oħra fejn ikun hemm toilets tagħhom. Barra minn hekk hemm post tal-uffiċċju u waiting area għal parents li jiġu biex jiġbruhom u jaħduhom lura. L-iskema li kien nieda l-Gvern immexxi minn Joseph Muscat ta' childcare b'xejn għal kulħadd żiedet id-domanda l dawn it-tip ta' ċentri. Min Jannar sa Ġunju ta' din is-sena ibbenefikaw minn din l-iskema ta' childcare total ta' 5,692 tifel u tifla. B'aktar minn 4,000 tifel u tifla jużaw is-servizz kuljum matul is-sena. F'dawn l-aħħar 5 snin, aktar minn 17,500 tifel u tifla u 23,700 ġenitur ibbenefikaw minn din il-miżura. Fil-waqt li fil-bidu kien hemm 69 ċentru li bdew jipparteċipaw f'din l-iskema, illum dawn żdiedu għal 137 ċentru. 14 minn dawn huma pubbliċi u mmexxija mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.